6 snin ilu il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat niżżel in-nies fit-toroq mill-petrol kien €1.31 kull litru. Illum Muscat Prim Ministru waqt intervent telefoniku fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista iġġustifika żieda fil-prezz ta' 4 ċentesmi għal €1.31 kull litru għal splużjoni fil-prezz internazzjonali taż-żejt li dwaru Malta ma tista' tagħmel xejn. Issa li għandna splużjoni internazzjonali fil-prezz taż-żejt. Għaliex għax iddeċidew ftit pajjiż bejniethom li jollu il-prezz taż-żejt u dan pajjiż bħal Malta laqas l-Unjoni Ewropea ħadd ma jista' jagħmel xejn fuq deċiżjoni bħal dik. Il-prezz internazzjonali taż-żejt f'Jannar 2011 kien iqarreb il-$100 l-barmil. Il-prezz taż-żejt illum deskritt minn Muscat bħala splużjoni u ta' $52 u qal li din l-inqas żieda fl-Ewropa. Fl-intervent tiegħu il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-governanza u l-imġiba tajba fl-amministrazzjoni. Muscat qal li kull meta żbalja il-Gvern ħadd deċiżjonijiet u rranġa. Dan il-Gvern kull darba li żbalja aħna maħniex perfetti u nirrikonoxxu li maħniex perfetti. Ħadna d-deċiżjonijiet li permezz tagħhom ikkorreġejnihom. Sadattant fis-qarrija l-Partit Nazzjonalista qal il-ftaħir ta' Muscat dwar iż-żieda tal-prezz tal-petrol u diesel b'4 ċentesmi juri kemm hu maqtuħ mir-realtà tal-familji Maltin u Għawċin. Min għandu kumpaniji segreti fil-Panama 4 ċentesmi għal kull litru fuel mhuma xejn għax għandu l-miljuni tal-euro f'commissions għal kontijiet fil-Panama. Iżda għal min jirċievi l-paga minima min għandu l-pensjoni, min m'għandux flus biex jixtri mediċina tal-kanċer u min jagħmel sagrifiċċji biex jgħix il-familja, iż-żieda fil-prezzijiet tal-fuels hi waħda sostanzjali. L-istqarrija tkompli flok ta' spjegazzjoni għaż-żieda eżaġerata fin-nefqa tal-Ministeri fost oħrajn żieda ta' €1,600,000 f'sena f'safar mill-uffiċċju tiegħu. Muscat kompla jirrepeti l-gideb tal-Ministru Bonnici li kif tħabbar il-bieraħ se jkollu jwieġeb għal gideb tiegħu quddiem il-qorti. Il-Partit Nazzjonalista qal li dannu prezz li l-familji u n-negozji Maltin u Għawċin qed iħallsu għal korruzzjoni tal-aktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna. Abbuż, gideb, korruzzjoni, biża' u diskriminazzjoni. L-istqarrija temm li Muscat u l-gvern tant kemm huma mifnija b'korruzzjoni bla preċedent li jsabu maqtuwajn għal kollox mir-realtà li qed jgħixu il-familji fi djarhom.